Inti it-telot niżel fejn sejt investi l-enerġija tijak. Fejn jien sen investi ġidi. Mhux tkun motivazzjoni. L-intenzjoni tijaj għalli għal dak li nagħti jinniċċivilura. Ġisu jilqana ma' din is-sitwazzjoni llum. Pietru, kap tal-apostli, tu jistaqsi lil-Ġesu. Aħna ħlejna kollox biex ġejnu għaraj. Issa, sejsej, aħna f'sanaqlu. Sej kull interess tagħna. Għandna xi promotion jew. Minħalli lill-ommu, lill-missieru, l-familja tiegħu, għal Ġesu. Għoxħandit l-Evangelium, il-mulej jiprotilu għal-mit darba iżjed. Għal-mit darba iżjed, id-dina ġesu omijiet, misserijiet, uliet, liqi, jiprofdilna l-ġid, il-mal-ġid materjali, flimkien ma' persekuzzjonijiet. Jekin senazil li wassal l-imħabba, u wassala b-mod autentiku bl-eżempju tijaj, bl-eżempju ta' ħajti, ovvjament li sensib l-ħazen illi si attakkani, u l-ura eħe, hemm ukoll il-persekuzzjoni. L-esklużjoni li jiena nkun esklus. Min dawk li jridu jagħmlu tajasom. Kont skont kif jrid il-mulej, imma skont kif huma jfittlilhom. Kontx naħseb li huwa tajjeb jien, skont xi nħoss li huwa tajjeb għalija. Wax nafu din il-mħabba ta' Ġesu, aħna wkoll nafu natuh il-ħajja tagħna, nafu nażluh, nafu nimxu għarajħ. U nimxu għarajħ billi nejxu l-kelma tijaw. Għal dan ix-xar, il-Papa Franġisku, inti ħagġiġna ħafna. Sabiex naqraw l-kelma talla. Dok minutus. Zewġ minuti biss għalinna. Zewġ minuti biss biex naqraw l-Evangelju tal-ġurnata. Ejja nieħdu għad l-opportunità. Dok minutus. Zewġ minuti biss. Biex taqbad il-mobile. Tidħol fil-website laikos.org. Tmur fil-parti fejn hemm quddiesa, tażel il-qari u taqraħ. U għalli tamela l-ewel darba, jekk tuża Android per eżempju, mur u għamel shortcut għalija. Ħalli l-għada siba malajr.